Għaddew ġimagħtejn u l-Ministru tas-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri baqa' ma tal-ebda spjegazzjoni dwar x'ġara miż-żewġ Marokkini li ħarbu mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u li sal-lum ma smajna xejn dwarhom. Bil-Ministru minflok iwieġeb jażel biss li jiftaħar bil-ħidma tal-Gvern u jdawwar din it-tema f'ballun politiku. Ma tinkwetakx imma li taw żewġ ministri ma nafux ġara minnhom. Jiena wedek illi fejn jidħol l-immigrazzjoni irregolari naħseb it-track record tiegħi ċar ħafna. Fl-ewwel tas-sena ajruplan ta' Turkish Airlines għamel inżul ta' emerġenza fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta wara li Marokkin ta' 28 sena qal li ħass xi uġieħ berba Marokkini oħra jiftħu l-bib tal-ajruplan taw is-salt qabżu mill-ajruplan u spiċċaw ħarbu mill-ajruport. Għalkemm tnejn minnhom ġew estraditi, it-tnejn l-oħra baqgħu maħruba b'riżultat li issa ġimagħtejn wara jidher li dawn għadhom ta' teddida għas-sigurtà nazzjonali. Anke jekk jerġa' jkun hemm aktar persuni jippruvaw b'diversi modi illi għamlu. Qatt m'għandniex idea fejn qegħdin niġifieri dawn in-nies. F'pajjiżna ħanibqgħu nieħdu l-azzjonijiet li hemm bżonn. Byron Camilleri der skomdu bil-mistoqsija ta' dan l-istazzjon u baqa' ma qal assolutament xejn dwar jekk l-awtoritajiet Maltin jafux sar minn dawn il-barranin. Bil-Ministru minflok jażel li jinfex f'attakk partiġjan kontra l-Partit Nazzjonalista.